Dan huwa Clayton Bartolo, membru parlamentari tal-Gvern u accountant. Il-percentaġġ tal-popolazzjoni f'riskju tal-faqar niżel. Jiġifieri din hija li rridu naraw, inutli toqgħod titkellem bil-mijiet tal-eluf, meta qed titkellem fuq daw ta' statistika, dejjem titkellem bil-persentaġġ. Dan hu l-mod kif Gvern Laburista jikkonsla fuq id-89,000 persuna f'pajjiżna li jgħixu f'riskju reali ta' faqar. Iżda ma trix tkun xi Einstein biex tifhem li jekk il-popolazzjoni tagħna żdiedet sew, il-perċentwali ta' dawk f'riskju ta' faqar anke jekk in-numri jkunu kibru, il-perċentwali jidhru li jkunu ċkienu. Waqt diskussjoni dwar il-budget fil-programm Net Live, Robert Cremona tkellem ma' 3 personalitajiet li huma mitħla tal-qasam. L-opinjonista u tabib Frank Portelli tkellem dwar ir-realtajiet tal-anzjani llum. Dil-ġimgħa ntqajt ma' wieħed ma kellux €160 biex iħallas il-kont tad-dawl. €160, mhux 1,000, €160. U spjega kif iż-żieda li nataw l-anzjani diġà ttiklet bloli tal-ħajja tas-sena li għaddiet. Tiftakar illi 349 minnhom daw €349 minn daw. X'inhuma daw? Dawn huma tal-għoli tal-ħajja li ġaġrat. Jiġifieri aħna qed inħallsuhom sena wara. Jidher mela dal-anzjan jista' jiffordja li inħallsu sena wara illi jkun ġa nefaqhom. Argument li sostna wkoll Gejtu Vella, ex-Segretarju Ġenerali tal-Union Ħaddiema Maqudin, fejn minn barra li qal il-Gvern reġa' naqas milli jimplementa l-living wage biex jassigura li kulħadd verament ikun jista' jgħix ħajja din jituża, fakkar ukoll iż-żieda li tal-Gvern hija retroattiva. Ta' żieda kosmetika kif qalu s-sinjuri hawnhekk retroattiva. Għaliex iż-żieda li jittingħata jiġi l-ewwel ta' Jannar tas-sena d-dieħla il-prodotti li jixtru n-nies ta' kuljum mingħajr dubju ta' xejn sa jogħlew. U allura iż-żieda li ħajnataw ħadd ittiklilhom. Apparti li parti minna diġà ittiklitilhom. Aktar kritika anka mill-Kummissjoni Nazzjonali tal-Anzjani fejn Nazzju Abela rrefera għal miżuri tal-Gvern li jagħti trasport b'xejn lil dawk kollha li għalqu l-75. Dr. Portelli semma id-89,000 illi qegħdin fil-riskju meta tara tħares lejn il-miżura illi ħareġ biha l-Gvern illi minn għandu 75 sena minn 75 sena l fuq jista' jivvjaġġa b'xejn. Kważi titħak. Din il-miżura waħedha biss diġà turik kemm japprezza l-Gvern lill-anzjani. Hemm ħafna affarijiet oħrajn illi l-anzjani ilhom jitolbuhom għalli baqgħu. Dan għal Nazzju Abela minkejja l-ħafna kliem sabiħ u l-ftaħir kollu bis-surplus.